Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħutej inġbarna hawnhekk biex niċċelebraw l-10/4 ta' tħejjija għall-festa ta' tluq fis-sema tal-Verġini Marija. Fil-waqt li aħna għandna din ix-xorti li nżuru lill-Verġini Marija f'dan is-santwarju għażiż tagħha. Nilqgħu permezz tal-mezzi soċjali wkoll l-immigranti tagħna, speċjalment dawk fl-Awstralja, f'Melbourne u Sydney u Brisbane. Nilqgħu l-immigranti tagħna ġewwa l-Amerika u nilqgħu l-immigranti tagħna ġewwa l-Kanada li ħafna minnhom ikunu jsegwuna f'dawn il-mumenti eżis. U npoġġuhom ukoll preżenti spiritwalment quddiem il-Verġini Marija. Dil-qudiesa tal-lum nitolbu l-ewwel nett tal-Papa Franġisku li jinsab konvalesċenti fl-Isptar Ġemelli wara li jagħmel intervent nhar il-Ħadd li għadda, nitolbu għalih biex il-mulejja teħi s-saħħa u forsi xi darba narawh ukoll f'pajjiżna forsi din is-sena stess. Nitolbu wkoll għal dawk il-morda li jitolbuna niftakru fihom speċjalment ommijiet żgħażagħ biex il-mulej ħarishom u jagħtihom is-saħħa li għandhom bżonn. Impoġġu il-persuni eżis tagħna fih dan il-Verġini Marija. Dil-qudiesa se nofruha l-erwieħ ta' Tony Vella u l-familjari Cardona. Ħuti hemm narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ta' niċċelebraw dawn il-mister qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena, mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena, ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubitna, iwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla inti għamilt lil-Omm ibnek il-għażiż Omm u għajnuna tal-poplu Nisrani. Għatina li ngħixu dejjem taħt il-ħarsien tagħha u li l-Knisja tiegħek ikollha lena taslim bla tmiem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Fitxu n-naċ il-mitlufa ta' dar ta' Izrael il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh 12 il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel xmun jgħidulu Pietru u Indrij, Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmum il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad itradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani, titħlux f'belt tas-Sammarija, imma qabel xejn morru fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom sejrin x'għandru wejdu li s-saltna tas-smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Tifhim? Din l-10 nkomplu bir-riflessjoni tagħna fuq il-kantiku sabiħ tal-Magnificat. Il-Verġini Marija tgħid u wera il-qawwa tad-Drio, xerret lil dawk li huma imkabbra f'qalbhom. Fil-ħajja tagħna din il-ħaġa ta' gburija l-ewwel li nilmħuha forsi fl-oħrajn ftit forsi nindunaw illi aħna wkoll nistgħu ninħakkmu bija. Għam xi ħadd minna jista' jgħid illi ma kellux idea kbira tiegħu innifsu meta nagħmlu argument mhux tagħna nkunu rduwa tgħaddi, naraw fil-familji tagħna. Meta nesprimu opinjoni mhux qisu aħna għandna il-verità assoluta, meta naħsbuha mod u ma naħsbuhiex mod ieħor, hemmhekk ma nkunux ngħidu lil ħaddieħor kif nifhimha jien u int għandek toqgħod għalli ngħid jien. Dawn mhumiex kollha sinjali żgħar ta' gburija, ġifieri jien ara ġejja mill-kobor, jien nemmen fil-kobor tiegħi. Nemmen fil-kobor tiegħi. Fejn hemm il-kobor tiegħi, Alla ma jidħolx eżist tiegħi. Alla jwarrab. Alla jwarrab. Għax jien mimli bija nnifsi, jekk jien mimli bija nnifsi bil-mod kif naħsibha jien, bil-mod kif nemmen jien, bil-mod kif naġixxi jien, Alla ma jaġixxix fil-qalb tiegħi. Alla jaġixxi biss meta jien niddistakka ruħi minn dak kollu li huwa jien, minn dak kollu li naħseb fuq innifsi, minn dak kollu li niddeċiedi għalija nnifsi, għaliex jien irid inkun bħal il-Madonna jgħidula blackboard kbejr fejn Alla jikteb l-istorja tiegħu. Issa jekk l-istorja tiegħu jien hekk magħmul kemm il-darba smajnija xi ħadd jipprova jwissek ftejt. Imma f'għadex ma tarax differenti. Imma għax jien hekk magħmul mhux ħaninbidel. Hekk magħmul mhux se ninbidel ifisser ħanitlef wieħed mill-ikbar għana li jista' jkollu l-bniedem x'inhi? Il-preżenza t'Alla. Il-preżenza t'Alla, l-erf tiegħu. Kultant tħares lura u tgħid Alla dakinhar ma webbix rasej u ħadd parir u ddeċidejt kif qal lir-raġel, kif qalt lill-mara, kif qalu tfal, kif qal lill-ħabib. Imnalla. Għaliex għax aħna naqtek. Imbagħad tħares lura u tgħid kemm trid tbaxxi rasek fid-dinja. U tbaxxi rasek mhux biex tidher dgħajjef, biex il-mulej jkun jista' jiffurmalek il-qalb tiegħek. Biex il-qalb tiegħek jagħmilha qalb mimlija bih bl-erf tiegħu, bl-erf tal-ispirtu tiegħu. U l-Verġini Marija dan li tkanta li l-qawwa ta' Drio xerrida lil dawk
li huma mkabbra mhux minn barra f'qalbhom hemm il-gburija. Fl-intimu tagħna hemm qiegħed il-gburija għax inti tista' tgħaddi rasek baxxuta u ma tħares lejn ħadd jgħidu kemm hu umli, ma tkun umli xejn. Tkun umilta falsa kif ngħidu aħna. Għax mhux li l-immaġni il-qalb, is-sempliċità tal-qalb. Meta inti kull ma tara tapprezzah, ora kemm sabiħa dejn. Dik ma nafx nagħmilha, kif tagħmluha kemm sabiħa? Meta inti tapprezza xi ħadd sajjar xi ħaġa tajba, kif għamilta ma? Kif għamilta din il-ħaġa? U kemm tajba u kemm ġietek tajba llum. Ma qali, għax meta inti m'intix mimli, inti ma tafx kieku nagħmilha differenti. Lejn dik hekk ma nħobbix. Lejn kieku dik hemmhekk dik il-biċċa xogħol naħsilha differenti. Kemm ikonna minn dawn mhux hekk. Il-Verġini Marija taraf li id-driħ talla ikisser is-superf. Imma ma min umli iħares leħ bimħabba, ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiġi ma naxax niddejqu għax ikonna il-qiz veru tagħna, għax aħna x'aħna wara kollox. Jekk għalmitna xi ħaġa, jekk għalmitna waqt tallim niktar. Dill-imxija tal-Covid għalmitna kemm il-qawwa tal-bniedem ma sarraf xejn, ajruplani kbar kollha pparkjati fid-deżert, għax aqas għandhom fejn jipparkjawhom. Tant kienu dejjem imdorin itiru bihom. Laqqas sibu post fejn jipparkjawhom, ġa d-deżert qegħdin jipparkjawhom l-Amerika, Texas, Dubai, ġa d-deżert. M'għandux fejn jagħmluhom. Saru ajruplani kbar taċ-ċomp ipparkjati. Fejn konna naħsbu xi darba ħad tiġi gwerra ta' dan il-mod li l-bniedem ma tħallehx iktar jiltaqa'. Fejn konna naħsbu li l-umanità se tibża minn xulxejn. Fejn konna nibżgħu, fejn konna naħsbu li sa ninagħlqu ġad-djar tagħna. Daqsxejn ta' virus li ma nistgħux narawh. Kollha niġu f'post neżis, kollha niġu f'postna. Allura importanti illi aħna bil-mod il-mod nagħmlu eżerċizzju ta' umiltà. Illi niċċekknu kull fejn inkollu, li ma nippretenduwiex. Għax Alla li s-superf jirreżistilu, il-Verġini Marija dilli tgħallimna illi Alla jieħu pjaċir biċ-ċokon tagħna meta aħna sempliċi, meta aħna żgħar, meta narfu il-limiti tagħna. Ara xi ġralhom tat-Torri ta' Babel, meta rridu jitelgħu għan fuq jirħu lil Alla. Tawdu, aqas baqgħu jitkellmu ma' xulxejn għax jgħidu minn hemm inħolqu il-lingwi li għandna mit-Torri ta' Babel. Almenu il-kittieb tal-iskrittura jgħidilna hemmhekk beda t-taħwit tal-nuqqas ta' komunikazzjoni. Meta l-bniedem jitla l-fuq u jaħseb li hu xi ħaġa ikkisser ir-relazzjonijiet mal-oħrajn. Għandna silti sbiex nimmeditaw fuqhom mill-iskrittura. Pereżempju fl-Eżodu jgħidilna għid lill-uliet Iżrael jiena Jahwe u jien noħroġkom mill-madmat tal-Eġittu u neħliskom mill-jasar tagħkom. Mill-jasar tagħna x'inhu? Mhux is-supervja tagħna u l-limti tagħna u l-mod kif naħsbuha u ħadd ma jista' jmerina. U nifdikom bis-saħħa ta' drijej u nagħmel ħaq minnkom b'mejjer kbar, l-mejjer kbar x'jkunu u l-ħnina illi jurina u l-faraġ li jagħtina meta ninqatgħu minna nfusna stess. Jgħidilna il-mulej ara naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja u kull bniedem ikun jaf li jiena il-mulej mena it-tama tagħna mhux fija nnifsi, mhux f'dak li għandi, mhux fl-erf tiegħi, imma li jismi jkun miktub fuq il-pala ta' jdejn il-mulej. F'kelma waħda, il-Madonna tfakkarni li l-qawwa ta' driħ talla hija l-qawwa li tiġġieled il-ħażin. U l-ħażin mhux li hemm f'ħadd ieħor, il-ħażin li hemm fija. Għaliex hija qawwa ta' tjieba, ħniena, maħfra u faraġ. Lil-mulej ngħidulu bħal meta mmorru għand tabib, ara tagħmel biex tfejjaqni. Tini xi ħaġa biex mhux tfejjaq il-ġisem tiegħi issa lill-mulej, imma tfejjaq lir-ruħ tiegħi, lill-qalb tiegħi. Biex kun qalb li taf tħobbok, biex kun qalb li taf tagħmel wisa għalik u għat-tagħlim tiegħek. U ma biss ċkejknejn, meta nkunu ċkejknejn illi narfu il-qawwa kbira tal-Alla. Il-Madonna nitolbu għallum u Marija għaddejja tal-kelma. Mara umli u għarfa li smajt il-kelma, il-qajta, ħarista u laħħamta f'ħajtek. Hekk inti bnej darek fuq il-blat u mhux fuq ir-ramel, u għalhekk bqajt wieqfa anke fid-dbatija. Għallimna nitfgħu ħarsitna mhux fuqna nfusna, iżda fuq is-sema minn fejn tiġi kull għajnuna.
ħallina mas-salmista ntennu fik mulej jien nisken ma jkolli qatt tax nirex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani, għatini widen, fittex eħlisni. Kumblata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Iva, ħini ju il-poplu li bħalek o Marija iqiet falla it-tama tiegħu. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Bil-wifqa inresqu it-talbiet tagħna. Missier ħanejn insetani int qawwi, int mimli bil-ħniena. U minħabba din il-ħniena aħna nersqu lejk, umli b'sobina. Ta' kemm il-darba aħna emminna żejjed fina nfusna u ma minniex wisa għalik fil-qalb tagħna. Ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet illi bl-umiltà nixtiequ nresqulek. Mulej Ġesu, irroddulek ħajr tal-ġejd kbir li inti għamilt magħna meta bil-kelma tiegħek int sawwartna u ftaħtilna triqat tar-rikonċiljazzjoni miegħek u mal-oħrajn. Għamil li flimkien miegħek inkunu lesti li nitbaxxew nitbattlu minna nfusna ħalli miċ-ċokon tagħna niltaqgħu miegħek l-ewwel nett u maħutna l-iktar dawk fraġli u fil-bżonn. Nitolbuk mulej illi tagħmel minna hawn preżenti devoti tal-Verġni Marija. Timlina bl-istess spiritu li kellha li ħarset lejn iċ-ċokon tagħha warfitha bħala il-bidu tal-imħabba tagħha lejk. Għamil li aħna wkoll meta ninqatgħu minna nfusna mill-idejat tagħna mill-mod kif naħsbuha ikun il-bidu tal-konverżjoni sinċira miegħek. Nitolbuk mulej għal tant persuni li għaddejjin mit-taħbit il-kbejr, speċjalment dawk li għaddejjin mill-mart il-kbejr u jitolbuna kontinwament li nappoġġjawhom bit-talb tagħna. Il-Verġni Marija nitolbuha tidħol għalihom, tagħtihom il-faraġ, il-fejqan u l-preżenza ta' bina Ġesu fil-ħajja tagħhom. Nitolbu ismana għall-immigranti tagħna, speċjalment dawk l-Awstralja, l-Amerika u l-Kanada li bħalissa jkunu jsegwuna biex il-Verġni Marija minn dan is-santwarju għażejs tħares il-familji kollha tagħhom, tħares il-valuri tal-fidi tagħhom, tagħmel li jikbru dejjem fl-imħabba lejn il-Vanġelu ta' bina Ġesu. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku li bħalissa jinsab fl-Isptar Ġemelli biex kompli tagħtih l-għajnuna, il-faraġ u tagħtih iktar enerġija spiritwali u fiżika biex ikompli jmexxi d-dajsa ta' Kristu. Nitolbu fis-skiet ta' qalbna irresqu it-talbiet tagħna. Npoġġu il-ħarsa tagħna fuq il-biċċa żejs tal-Verġni Marija fil-kwadru tagħha, nippreżentawla t-talbiet kollha ta' qalbna u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
tijek, l-offerta tagħna il-ħajja tijek, il-ħajja tagħna. Itolbuhom tiegħi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, aħna nifirħu bit-tifkira ta' Omm ibnek. Atina li blajnuna ta' Ommek kbira inħossu li inti qafmana fit-tiġrib kollu tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Għaliex inti għamilt il-Verġni bla teba Marija Omm ibnek, Omm u għajnuna tal-poplu Nisrani, biex imħarsin minna l-insara bla biża jiġġieldu l-ġlieda tal-fidi, iżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli u jgħaddu bla biża mit-tempesti ta' din id-dinja sa ma jaslu ferħana fil-belt tas-sema. Għalhekk minn issa u għal dejjem mal-qtajja kollha tal-anġli bid-devozzjoni kollha tagħna ntennulek innu aħna u ngħidulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħajl kanċi reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mit-ċokon tagħna nitolbu lej l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Toni Vella u l-familjari Cardona li jogħġbok issejħilhom għala għandek minn din id-dinja għamil li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin tagħna, niftakru fil-mejtin eżis tagħna. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħen għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġini jimqatsu Alla Marija ma' żewġa San Giusepp ma' apostli u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dunubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjeba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa.
ايوه nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-sema winwetqejn bl-għajnuna tal-Verġini Marija fiċ-ċokuntana nitolbuk mulej biex tagħtina li ninżgħu il-bniedem il-qadejm u nilbsu l-Ġesu Kristu li tagħna nisel ġdid u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tleta Marijiet lil Madonna Sultana tal-Familja għal ħtiġijiet tal-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija mtalla s-sema bir-ruħ u l-ġisem, infaħru lil Marija, mtalla u tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja, bil-ferħ tal-qlub safjin, Marija ħanina min qalbna nitolbu.